F'ġunju li għadda l-ammont ta' persuni jaħdmu full-time zdiet b-6430 meta ma' sena li għaddiet. Dan jirriżulta minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. L-ammont ta' persuni jirreġistraw bla xogħol naqas b'528. Din l-istatistika tfisser u kol kif mill-bidu ta' din l-amministrazzjoni inħol użbatax l-impik ġdid kuljum. Fil-fat fl 16 il xar ta' din l-amministrazzjoni, il-numru ta' impjiegi full-time zdid bi 8385. Intant, meta wieħed iqabbel ġunju 2014 ma' ġunju 2013, l-impiegi fis-settur privat zdidu b'4026 u bekk l 119,800. Dawk self-employed fuq bażi full-time Zdidu bħamismija u sitta ma ġunju ta' senata ta' qabbel. l impjegi full-time fost n-nisa zdidu b-5.8% f f'ġunju li għadda, me qabbel ma sena ta' qabbel. L-ammonta piegi part-time zdiedu b-5.9% Impjegi l-inħol u primarjament fis settur tal-bejh minut fit tiswija ta' karotzi u f-servizzi relatati mal akkomodazzjoni u l-ikel. Dawk li kellom kem x'oll full-time kif ukoll dak part-time